Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Jien Borġ ħabbarat ta' regolamenti ġodda li l-Gvern sa jipproponi dwar l-akkomodazzjoni turistika. Dan qal biex l-investiment f'dan il-qasam tat-turiżmu isir fil-kwalità u mhux fil-kwantità. F'seduta fil-Parlament l-erba' filgħaxija li magħtula ġew diskussi l-estimi tal-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru u l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu. Dr. Borġ ippropona li tispiċċa l-possibilità li l-lukanti jollu żewġ solari aktar minn kemm stabbilit fil-pjanijiet lokali. Ippropona wkoll li jiddaħħlu limiti ġodda għan numru ta' kmamar u sodot f'kull investiment ta' lukandi ġodda. Id-Deputat Prim Ministru propona li lukandi ta' aktar minn 200 kamra m'għandhomx ikunu approvati, li guest houses ikollhom sa 20 kamra jew 40 sodda u li l-hostels ma jkollhomx aktar minn 40 sodda. Dr. Borġ ippropona wkoll regolamenti ġodda dwar il-kiri għal żmien qasir magħrufin bħala shortlets. Qal li l-Gvern qed jara li jkun hemm 6 min nies f'kull post ġdid ta' dan it-tip. Ippropona wkoll fost l-oħrajn li dawn il-proprjetajiet ikollhom tabella li tidher mit-triq b'isem, b'kuntatt u bin-numru tal-liċenzja mogħtija mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u li l-persuna tkun tista' tiġi kkuntattjata 24 siegħa kuljum. Ippropona wkoll 3 xhur cooling off period għal dawk li jkollhom post mikri fuq kirja residenzjali fit-tul, longlet, u jkunu jridu jaqilbu għal shortlet. Ix-Shadow Minister għat-Turiżmu Mario De Marco ħeġġeġ lill-Gvern biex jinċentiva aktar akkomodazzjoni ta' kwalità. Wera l-fema li biex din l-industrija tkompli tikber, irrid jinstab bilanċ bejn it-tkabbir ekonomiku u dak fit-turiżmu u dan mingħajr ma titnaqqas il-kwalità tal-ħajja tal-poplu. Ippropona studju xjentifiku dwar kemm il-pajjiż jiflaħ nies u qal li wasal iż-żmien ukoll li jsir aġġornament tal-assessjar tal-impatt ekonomiku tal-qasam tat-turiżmu. Semma lil Maltin li jaħdmu fit-turiżmu qed jonqsu bl-eluf u qal li dan hu fenomenu li jeħtieġ li jiġi indirizzat.